Il-Gvern se jinvesti €2 miljun fis-sena biex jiġi estis l-aċċess għal mediċina tal-empagliflozin li tintuża propju fil-kura tal-pazjenti b'diabete tat-tip 2, insuffiċjenza tal-qalb u mart kroniku tal-kliwi. Dan tħabbar mill-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela. Din il-mediċina hija rikonoxxuta minn awtoritajiet tas-saħħa madwar id-dinja b'dejn mhux biss tgħin fil-kontroll tat-zokkor fid-demm iżda toffri benefiċċji oħra fosthom li ttejjeb is-saħħa tal-qalb u tnaqqas il-progressjoni tal-mart tal-kliwi. Għaldaqstant din il-mediċina hija għodda importanti fil-prevenzjoni ta' komplikazzjonijiet serji li jipperikolaw il-ħajja tal-bniedem. Fil-kummenti tiegħu il-Ministru Abela elenka kif s'issa diġà qed jibbenefikaw il fuq minn 7,500 persuna diabetiċi b'nefqa ta' €3 miljun fis-sena u saħaq kif b'dan l-investiment ġdid madwar 4,300 persuna se jibbenefikaw mill-empagliflozin fl-ewwel sena biss, b'aktar nies mistennija jiżdiedu. Diġà għandna il fuq minn 7,000 ruħ li ibatu bid-diabete li jagħmlu użu minn dil-mediċina, konna nonfqu €3 miljun għal dawn il-pazjenti li ovvjament ħankomplu nofruhom u issa qed inżidu il-budget b'2 miljun oħra.